magħkom. Illum l-erba' 27 ta' April nilqakom għall-Quddisa u r-Rożarju mmexxija minn Patri Raymond Gatt. Patri Dominikan li din is-sena tifakkar id-29 sena mill-ordinazzjoni saċerdotali tiegħu. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sina Jesu Kristu l-imħabba Alla u l-għada fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Infaħrek fost il-ġnus mulej u nxandar ismek lil-ħuti. Alleluja. Ħuti eżis, intqajna hawnhekk illum, intom telespettaturi li qegħdin issegwuna minn fuq it-televiżjoni, intqajna l din il-quddisa li hija l-ikbar talba li aħna nistgħu nagħmlu lil mulej. Qegħdin fi żmien sabiħ tal-Għid fejn qegħdin infakru il-qawmien ta' Ġesu Kristu mill-imwiet u għalhekk jixraq li llum aħna inħallu lil Ġesu ikellimna, inħallu lil Ġesu jiġi fina permezz tal-Ewkaristija. Fil-waqt li nibqgħu nitolbu għal paċi fid-dinja, mod speċjali il-paċi fl-Ukrajna. U għalhekk nistedinkom biex nibdew din iċ-ċelebrazzjoni tal-Quddisa billi narfu n-nuqqasijiet kollha tagħna u nitolbu maħfra lil Alla. Int li nżilt mis-sema biex issalvana mulej ħniena. Mulej ħniena. Int li ħadd il-mewt tas-salib biex tagħti l-ħajja lilna Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int li qomt mill-imwiet u tlajt is-sema biex terġa' toħodna ant il-Missier. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lil Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Bil-misteru tal-Għid mulej int ġeddidt in-natura tal-bniedem skont id-dinjità li kellha fil-bidu. U lilu mlejtu bit-tama tal-qawmien għall-ħajja. Aħna nġeddu kull sena tifkira ta' dan il-misteru fiċ-ċagontana nitolbu ħnina tiegħek biex dak li issa qegħdin niċċelebraw bil-fidi niksbuh bimħabba bla tmiem fis-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sina li hu Alla, u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien qam il-qassis il-kbir u sħabu kollha mill-partit Sadduċeji u mimlija blejra meddew idejhom fuq l-Apostli u xeħtuhom fil-ħabs pubbliku. Iżda bil-lejl anġlu tal-mulej fetaħ il-bibien tal-ħabs, ħariġhom barra u qalilhom: morru fit-tempju u xandru lil poplu kull ma għandu x'jaqsam ma' din il-ħajja. Huma semgħu minnu u filgħodu kmieni daħlu fit-tempju u bdew jgħalmu. Imbagħad ġie l-qassis il-kbir flimkien ma' sħabu sejjaħ laqgħa tas-Sinedriju, il-Kunsill kollu tax-Xjuħ ta' Iżrael u bagħad iġib l-Apostli mill-ħabs. Il-qaddejja marru u ma sabuhomx fil-ħabs u reġgħu lura bl-aħbar u qalulhom: il-ħabs ibniħ msakkar tajjeb
u l-assisa kienu ħdejn il-bib. Iżda x'inftaħna ma sibna l-ħadd hemm ġew. Għal din l-aħbar, il-kmandant tat-tempju u l-qassisin il-kbar baqgħu mħassbin fuqhom u fuq x'sata ġara. Imbagħad ġie xi ħadd jgħidilhom: dawk li intom xħettu fil-ħabs qegħdin fit-tempju jgħallmu l-poplu. Il-kmandant tat-tempju mar għalihom mal-qaddejja u ġiebhom miegħu, iżda mhux bil-forza għax kienu jibżu li l-poplu jħaġruhom. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. San risponsorjali, dan il-fqajjar sejjaħ il-mulej u semaw. Flimkien, dan il-fqajjar sejjaħ il-mulej u semaw. Kull ħin imbierek il-mulej, tifħiru dejjem fuq fommi. Bu l-mulej tiftaħar ruħi, jisemgħu l-fqajrin u jifirħu. Flimkien, dan il-fqajjar sejjaħ il-mulej u semaw. X'għandu l-kobor tal-mulej miegħi, ħanollu ismu flimkien. Jien fittixti l-mulej u għaġibni, minn kull biża tiegħi ħelisni. Flimkien, dan il-fqajjar sejjaħ il-mulej u semaw. Ħarsu lejh u jiddi bil-ferħu wiċkom u ma jkollkomx għax tistħu. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semaw, midwejjaq tiegħu kollha ħelsu. Flimkien, dan il-fqajjar sejjaħ il-mulej u semaw. L-anġlu tal-mulej jasses madwar dawk li jibżgħu minnu u jeħlishom. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej, ħin il-bniedem li jistkemm fih. Flimkien, dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semaw. Alla hekk ħabb lid-dinja li tal l-ibnu l-waħdieni biex kull min jemmen fih ma jintilifx iżda jkollu l-ħajja ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwanna. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil Nikodemu: Alla hekk ħabb lid-dinja li ta' lill-ibnu l-waħdieni biex kull min jemmen fih ma jintilifx, iżda ikollu il-ħajja ta' dejjem. Għax Alla ma bagħatx lill-ibnu fid-dinja biex jagħmel ħaq mid-dinja, imma biex id-dinja issalva permezz tiegħu. Min jemmen fih ma jkunx ikkundannat, iżda min ma jemminx huwa ġa ikkundannat, għax ma jemminx fl-isem tal-Iben il-waħdini ta' Alla. U l-ġudizzju huwa dan li d-dawl ġie fid-dinja, imma l-bnedmin ħabbew id-dlam aktar mid-dawl, għax l-emil tagħhom kien ħażin. Għax kull min jagħmel il-ħażen jobod id-dawl u ma jersaqx lejn id-dawl biex emilu ma jinkixifx. Imma min jagħmel is-sewwa jersaq lejn id-dawl biex juri li hemm Alla femilu. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu.
U teżis għadna kemm smajna din il-kelma qawwija ta' Alla li tixxandrinna kuljum fil-ħajja tagħna, mod speċjali permezz tal-quddiesa. Għadna kemm smajna dan l-Evanġelju li kien meħud mill-Evanġelju ta' San Ġwan, u għal darb'oħra din il-ġimgħa qegħdin niltaqgħu ma' Ġesu u ma' Nikodemu. Min kien Nikodemu? Nikodemu kien Fariżew, kien membru tas-Sinedriju u kien ukoll skriba. U kien imur għand Ġesu bil-lejl biex huwa joqgħod jitħaddet ma' Ġesu, jistaqsi lil Ġesu, u Ġesu min-naħa tiegħu iwieġbu il-verità. U fis-silta li għadna kemm qrajna, Ġesu fi ftit kliem jurina min hu Alla l-Missier. U x'kienet il-missjoni li Alla l-Missier bat lill-liben tiegħu fid-dinja. Alla ta' lill-libnu il-waħdieni. Alla bat lill-libnu l-waħdieni. Dak li aħna nsejħulu l-misteru tal-inkarnazzjoni. Liben talla li sar bniedem bħalna. Ġesu li ġie fostna il-bnedmin. U l-missjoni tiegħu kienet li jurina min hu Alla. Alla li mhuwiex il-bot mid-dinja tagħna. Alla li mhuwiex fl-ispazju. Imma Alla li huwa magħna, l-Emanuel. U dan li bent Alla Sidna Ġesu Kristu wara li xandrinna il-kelma ta' Alla, in-nies l-awtoritajiet ċivili daru kontrih. U allura qatawilu għal-mewt. Kif jgħid Ġesu, id-dinja salvat permezz tiegħu. U hawnhekk allura għandna l-misteru tar-redenzjoni li aħna ċċelebrajna ftit tal-jiem ilu. Ġesu Kristu li minħabba lejra bata il-passjoni, miet, imma Ġesu ma baqax mejjed. Imma qam tassew minn bejn l-imwiet. U xhieda ta' dan il-qawmien hija il-preżenza ta' Ġesu fostna dalgħodu. Il-preżenza ta' Ġesu li għadu kemm kellimna, il-preżenza ta' Ġesu li minn hawn ftit ieħor se jiġi fuq l-altar biex ikun l-ikel spiritwali tagħna. Mela Alla l-imbierek permezz ta' Ibnu urina l-ikbar imħabba tiegħu. Sfortunatament, id-dawl Ġesu Kristu ġie fid-dinja, imma l-bnedmin ħabbew id-dlam aktar mid-dawl. Ekku, l-Evanġelista Ġwanni li juża dan is-simboliżmu, id-dawl u d-dlam, il-verità u l-gidba. Dalgħodu Ġesu qiegħed jerġa' jistedinna, qiegħed jagħmlilna stedina biex aħna
inkomplu mixin warajh. Għaliex huwa d-dawl tas-sew tagħna. Huwa il-verità tas-sew tagħna. Fuq kollox huwa il-ħajja tagħna. U kif rajna fl-ewwel qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli, l-istess apostli u dixxipli ta' Ġesu ma kellhomx ħajja faċli wara li Ġesu tela s-sema. Imma bħal Ġesu bdew għaddejjin minn persekuzzjoni għall-oħra għaliex bdew ixxandru il-verità ta' Kristu. Aħna wkoll li qegħdin ngħixu fis-sena 2022 bħala nsara wkoll se jkollna id-diffikultajiet, se jkollna wkoll il-persekuzzjonijiet. Imma dan ma jridx jaqtanna qalbna, x'li mallem tagħna diġà għadda minn dan. U anke wkoll wedna li se jibqa' magħna sal-aħħar ta' żminijiet. U għalhekk ħuti inħeġġiġkom biex nagħmlu kuraġġ. Alla huwa magħna. Ġesu Kristu rxoxt miexi magħna bħalma mexa mad-dixxipli ta' Emmaus. Ejjew nintelqu fidejh. Ejjew verament nemmnu fih li huwa tassew is-Salvatur tagħna u nħalluh imexxina fit-triq tas-salvazzjoni. Nofru it-talb tagħna lill-Alla li tant ħabbna li batinna lill-Ibnu l-waħdieni u nitolbuh. Nitolbu għall-insara kollha li huma persegwitati minħabba l-fidi biex jibqgħu sħaħ fil-fedeltà tagħhom għal Kristu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk li ma laqgħux id-dawl tal-fidi fi Kristu biex jaslu għall-arfien sħiħ tal-verità li teħlishom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal min iħossu kundannat fid-dnub biex jifhem li Kristu sofra l-mewt għas-salib u qam għal ħajja ġdida biex bih id-dinja issalva. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal paċi fid-dinja, u speċjali l-paċi fl-Ukrajina. Intervjeni jint mulej u tina l-paċi li tant għandna bżonn fil-qalb tagħna u fid-dinja tagħna illum. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tawwanna mulej Alla tagħna bid-dija ta' Kristu ibnek rebbieħ fuq id-dnub u l-mewt biex aħna ngħixu tawliet id-dawl u nkattru l-frott tal-emejjel tajba tagħna. Bi Kristu sina. Amen. Tolbu biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom kun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. O Alla, b'dan is-sagrifiċċju għaddisi sejrin inġeddu interessatna lejk u tajtna sehem min-natura tiegħek Alla wieħed u l-għoli. Għamel li permezz ta' ħajja tajba niksbu l-verità tiegħek li inti arraftna. Bi Kristu sina. Amen.
Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfaw lubna il-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħaj l-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xira. Sewa u xira tas-sew mulej. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nisqaru l-glorja tiegħek. Iżda ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu l-ħaruf tal-ejt tagħna. U qeret il-ħażen tagħna tal-imoddi. Ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf. U reġa' tagħna l-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-ejt imxerret ma' kull imkien fid-dinja. Il-bnedmin kollha jimplew bilena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinżġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Għaddis, u l-Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art huma mimlija bil-glorja tiegħek, ożanna fil-għoli ta' smewwiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, ożanna fl-għoli ta' smewwiet. Għaddis tas-sew int mulej, inti l-lajn ta' kull dusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex minn rajħ ibati, ħal-ħobs, ratt il-ħajra, qasam, tali dixxipli tiegħu qal. Ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara dik laħal kalċi reġa' ratt il-ħajr tali dixxipli tiegħu qal. Ħudu u xorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra tan-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru il-mewt tiegħek mulej, xandru bil-fera u minn tiegħek, nistennew sama tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sina Ġesu Kristu. Nafrulek mulej ħobsa l-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rodulek ħajra xogħġbok tilqana u quddiemek biex nagħdu. U miċ-ċokun tagħna nitolbu l-Ispirtu Santu jaqqadna b'ġisem wieħed li naħdu sem bil-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, u speċjali dawk li jiġu mill-familji tagħna. Daħħalhom quddiemek fid-daw tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk, għatilna wkoll il-wir tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqaddsom Malla Marija, ma' raġel tagħha San Ġusepp, mal-Appostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom farukun sebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Sant, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema qiegħda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna d-nubietna bħal ma naħfru l-minuħat għalina. La daħanniex fit-tiġrid, iżda ħlisna mid-deni. Lisna nitolbuk mulej kull deni. Għatina fit-tieba ħnina tiegħek il-paċi f'qalbna, il-paċi fil-familji tagħna u fiż-żmienna, u speċjali fl-Ukrajina. X'inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kun inkwiet, aħna nistennew nitamaw lena u l-miġġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek naħilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn nubietna iżda ħares lejn il-fida Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għada li trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja għatina l-paċi.
Tanu Ġesu l-ħaruf Alla li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jindawk mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jissolix tidħol ta' is-saq tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun fejha. Ġisem ta' Kristu jħarisna għal-ħajja ta' dejjem. Amen. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Ieqaf bit-tieba mal-poplu tiegħek mulej biex kif għarraftu l-misteri tas-sema, hekk ukoll tbedu mill-modi tiegħu u timlih b'ħajja ġdida bi Kristu Sina. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inaqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna, isma' t-talb tagħna ħlesejna waqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna. Għalik isma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna.
O Ġesu tiegħi, jaħfrinna dnubietna, ħlisna minn nar tal-infern. Kull ġenna l-erbieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Konsidraw, nikkontemplaw l-ewwel misteru tal-glorja, meta sina Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija, bil-grazzja mnija l-Marejmija, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mnija l-Marejmija, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mnija l-Marejmija, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mnija l-Marejmija, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mnija l-Marejmija, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mnija l-Marejmija, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mnija l-Marejmija, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mnija l-Marejmija, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mnija l-Marejmija, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mnija l-Marejmija, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jismat tal-btana. Ġesu li twilet għalina u rrit ikun bnidem bħanna. O Ġesu tiegħi, ħfrinna dnubietna, ħlisna minn nar tal-infern. Kull ġenna l-erbieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn il-ħniena tiegħek. Konsidraw nikkontemplaw it-tieni misteru tal-glorja, meta sina Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija, bil-grazzja mnija l-Marejmija, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mnija l-Marejmija, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mnija l-Marejmija, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mnija l-Marejmija, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mnija l-Marejmija, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mnija l-Marejmija, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mnija l-Marejmija, imberk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mlija Marija, bil-inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mlija Marija, bil-inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mlija Marija, bil-inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missieru, l-Leben, l-Spiritu Santo. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jismat tal-btana, Ġesu li twilet għalina u rrit ikun bnidem bħanna. O Ġesu tijaj, frinna d-nubietna, ħlisna minn nar tal-infen. Ħul ġenna l-erbek kolla, specialment lil dawk li l-aktar għandhom bżon tal-ħniena tijak. Konsidrawni kontemplaw it-tilet misteru tal-glorja, meta Sin Ġesu Kristu bat l-Spiritu Santu fuq l-Apostli. Missirna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikolli tritent kif fis-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna palma naħfru lil minuħati għalina, u la ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna minn deni. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja Marija Marija, bil-inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja Marija Marija, bil-inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja Marija Marija, bil-inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja Marija Marija, bil-inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja Marija Marija, bil-inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja Marija Marija, bil-inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja Marija Marija, bil-inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja Marija Marija, bil-inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja Marija Marija, bil-inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja Marija bil-inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Leben u lill-Spiritu Santo. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik ismat tal-btana, Ġesu li twilet għalina u rrit ikun bnidem bħanna. O Ġesu tijaj, frinna d-nubietna, ħlisna minn nar tal-infen. Ħul ġenna l-erbek kolla, specialment lil dawk li l-aktar għandhom bżon il-ħniena tijak. Kontemplaw il-rabu misteru tal-glorja, meta sitna Marija ġet imtella s-sema bir-ruħ u l-ġisem. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikolli tritent kif fis-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja Marija Marija, bil-inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja Marija bil-inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja Marija bil-inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja Marija bil-inti fost in-nisa
u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, mberek inti fost in-nisa, u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, mberek inti fost in-nisa, u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, mberek inti fost in-nisa, u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, mberek inti fost in-nisa, u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, mberek inti fost in-nisa, u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, mberek inti fost in-nisa, u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma talbtana, Ġesu li twilet għalina u rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, ħfrinna d-nubietna, ħlisna minn nar tal-infen. Ħu l-ġenna l-irbieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn il-ħniena tiegħek. Konsidraw nikkontemplaw il-ħames u l-aħħar misteru tal-glorja, meta Sittna Marija ġiet inkurunata mit-Trinità qaddisa. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, bil-ħindi fost in-nisa, mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, bil-ħindi fost in-nisa, u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, bil-ħindi fost in-nisa, u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, bil-ħindi fost in-nisa, u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, bil-ħindi fost in-nisa, u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, bil-ħindi fost in-nisa, u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, bil-ħindi fost in-nisa, u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, bil-ħindi fost in-nisa, u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, bil-ħindi fost in-nisa, u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, bil-ħindi fost in-nisa, u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u l-Iben l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma talbtana, Ġesu li twilet għalina u rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, ħfrinna d-nubietna, ħlisna minn nar tal-infen. Ħu l-ġenna l-irbieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn il-ħniena tiegħek. Sliem għalik Sultana, om tal-ħniena, ħajja ħlewwa u tama tagħna. Sliem għalik li lek ingħajtu, għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu, aħna li nikbu nolfu fejn dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela fukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. U urina wara dan it-trufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek.
o ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mnija l-mulej miegħek, berk inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu smana. Kristu ilqa it-talb tagħna. Kristu ilqa it-talb tagħna. Missier Etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu Qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità Qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Omm Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja t'Alla. Itlob għalina. U xebba. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. L-iżjed safja. Itlob għalina. L-iżjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tissoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok niena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-Qudusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Sant. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnissa minn għajla u teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruftalla li tneħħid nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħid nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħid nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina Qaddisa Umm Alla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatilinna għaddejja tiegħek mulej Alla. Nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem. L-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija din Verġni, inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Iraznu Alla li tolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa tal-Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Amen. Talba lil San Ġusepp.
Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-libnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, għalanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turrocco, itlob għalina, San Paul Messina, itlob għalina, San Domingo, itlob għalina, San Publio, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Deodata Pisani, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. O Alla, li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina tolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repjetilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem mqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqadsa Immakulata Kunċezzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Wom, imbirek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.